Din hija klip mill-kunċert tal-Miliet li sar fil-Knisja Parrokkjali ta' Ħalsafi nhar il-Ħadd 18 ta' Diċembru 2011. Permezz ta' dan il-kunċert ġiet fit-tmiema t-tieni fażi tal-proġett kreattiv. Kienet ċelebrazzjoni li jaqdet l-iskola primarja, il-parroċċa, il-kors Immakula u l-Kunsill Lokali flimkien għal għan wieħed. Il-proġett kreattiv. X'inhu dal-proġett il-kreattiv? Kollox beda f'April 2011, meta l-kor tal-iskola ingħaqad mal-kor Immakula biex itella programm mużikali fil-Prize Day annwali. Ir-riżultat kien wieħed tajjeb ħafna u għalhekk posta kienu tal-idea li l-iskola u l-kor Immakula għandhom ikomplu jikollaboraw. Il-kap tal-iskola, is-Sinjura Maria Montebello, ġiet tal-idea li tiżviluppa din l-idea tal-kollaborazzjoni bejn l-iskola u l-kor permezz tal-proġett kreattiv. Permezz tal-kreattiv, jingħataw fondi mis-Segretarjat Parlamentari għat-Turizmu, Ambjent u Kultura biex isiru proġetti f'diversi qosma. Fil-każ ta' Ħalsafi, l-għan ewlieni tal-kreattiv huwa li jesponi tfal minn ġkunithom għal attività kulturali biex jikbru fl-apprezzament tal-arti tal-mużika, kant u drama. Matul Ġunju, Lulju u Awissu, ta' din is-sena, grupp ta' studenti minn Jerfor fuq il-fuq iltaqgħu kull nhar ta' tlieta ma' tjuter mis-Polin u ħadmu fuq it-teorija mużikali u għamlu provi għat-tridijiet tal-Festa ta' San Pawl. Il-parteċipazzjoni tal-istudenti żgħar fit-tridijiet kienet suċċess u l-proġett tkompla. Fl-ewwel ta' Awissu ta' din is-sena, il-Bord Nazzjonali tal-Kreattiv fi ħdan il-Ministeru tal-Finanzi approva l-pjan sottomess mill-kap tal-iskola Miss Maria Montebello biex il-proġett kreattiv jitkompla għal benefiċċju ta' żgħażagħ tagħna. Għal dan il-għan kien propost li jkun hemm żewġ fażijiet oħra tal-proġett. Fit-tieni fażi il-mira kienet il-kunċert tal-Miliet ta' 18 ta' Diċembru fil-Knisja Parrokkjali. Proġett bħal dan involva ħafna nies professjonali li b'ħafna dedikazzjoni ħarġu l-itfal f'diversi oqsma mużikali u teatrali. It-tfal ġew malma it-teknika tal-vuċi mit-tjuter Miss Rosabel Bianchi. Talmu l-kant għal dawn iż-żewġ kunċerti b'lajnuna ta' Miss Alexandra Borġ u Maestro John Zammit. U anke ħadu kors qasir ta' drama immexxi minn Maestro Stefan Caruana. Ir-riżultat ta' dan ix-xogħol kollu derb mod mill-isbaħ fil-kunċert tal-Miliet. Minkejja l-età żgħira tagħhom, it-tfal għandhom motivazzjoni u mħabba kbira għall-mużika. Meta nħares lejn dan ix-xogħol kollu li sar u għadu qed isir, tiġini f'moħħi xena ta' għalqa ħabrija fertili, mimlija xtieli żgħar imma b'saħħithom, li bih lewa qed u għad jikbru f'siġar li jagħmlu ħafna frott. Frott li se jservi fil-futur għat-tfal stess u għal-komunità sħiħa tar-raħal ta' Ħalsafi. Il-proġett kreattiv ikompli f'Jannar it-tielet fażi li twassalna għal serata mużiko letterarja f'Mejju tal-2012.